Il-ġurnata tal-Erbgħa kienet immarkata b'mewt traġika ta' raġel li tilef ħajtu meta folji tal-ħadid waqgħu fuqu. L-inċident seħħ fi triq il-ħaddedin li mġarr għal ħabta tal-5:30 ta' filgħaxija meta ssejħet l-assistenza tal-pulizija. L-identità tal-persuna għadha mhix magħrufa, iżda mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li kien ta' nazzjonalità barranija. Il-Pulizija tad-Distrett marru mill-ewwel fuq il-post u minn investigazzjonijiet preliminari li saru irriżulta li waqt li r-raġel kien qed iħodd folji tal-ħadid għal xi raġuni il-ħadid waqgħu fuqu. Fuq il-post issejjaħ tim mediku li tal-ewwel għajnuna iżda sfortunatament ir-raġel ġie ċċertifikat mejjed fuq il-post. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Għassa Gabriella Vella li ħatret inkjesta filwaqt li l-investigazzjoni għadha għaddejja. Intant fl-istess jum seħħ inċident simili fi triq ix-Xatt il-Mollijiet fil-Marsa li ħalla raġel ta' 38 sena bi ġrieħi gravi wara li inċidentalment l-istess bħal raġel li tilef ħajtu waqgħu fuqu folji tal-ħadid waqt li kien qiegħed f'maħżen.